Twafqet l-Aġenzija Nazzjonali tal-Arti Performattiva li tixbor flimkien Kor Malta, Teatru Malta u Sfin Malta. Din l-Aġenzija li se tmexxa mill-Maestro Dominic Gallia għandha l-iskop li tipprovdi qafas legali, amministrattiv u organizzattiv għal dawn l-aġenziji. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru responsabbli mill-Arti u l-Kultura Owen Bonnici. L-Aġenzija se jkollha budget totali ta' €1,300,000 u se tkun igvernata minn bord tad diretturi. Se tkun immaniġġjata minn kap eżekuttiv, direttur amministrattiv u 3 diretturi artistiċi. Dan se jiżgura l-viżjoni artistika, l-iżvilupp u l-immaġini u l-identità ta' Kor Malta, Teatru Malta u Sfin Malta jibqgħu distinti. L-ewwel kap eżekuttiv ta' din l-aġenzija qal li dawn it-3 entitajiet se jkunu l-pjonieri ta' dan il-proġett meħtieġ li se jkun strumentali fil-proġett ta' tisħiħ l-iżvilupp u tkabbir tas-settur kulturali u artistiku Malti. L-ewwel li tippromovi l-performing arts, tipprovdi pjattaformi nazzjonali u ħatkun ta' qafas amministrattiv u organizzattiv għat-3 friaj performattivi eżistenti huma Sfin Malta, Teatru Malta u Kor Malta. Issa l-qudiem di taf tiftaħ għal friaj oħra li potenzjalment jistgħu jimbtu matul iż-żmien. Min-naħa tiegħu il-Ministru Bonnici sostna li permezz ta' din l-entità se tiżdied l-aċċessibilità għall-arti, tissaħħaħ l-ekonomija kreattiva u l-artisti ikollhom aktar stabilità. Fil-fatt f'pajjiżna jiena nemmen li fil-qasam tal-performing arts għandna ħafna talent, għandna ħafna nies li sa meta żgħira jiddeċiedu li l-karriera tagħhom tkun il-qasam tal-performing arts. U nemmen li b'dan l-investiment qed nagħmlu d-differenza għall-aħjar, qed nagħmlu pass ieħor il qudiem biex pajjiżna jkompli jistabbilixxi ruħu bħala ċentru importanti ħafna kreattività.